adattat għall-Koletta. Sara tat-tajba minn ftitieħor ser jibda prime time se niftaħ il-ġimgħa flimkien ma' Tarċisjo Barbara, kantant u mużiċist. Tarċisjo ma tgħaddix ġurnata li ma jqattax minn tal-inqas siegħa jipprattika l-kitarra. Fl-aħħar ta' snin design fil-bidu ta' snin 2000 lil Tarċisjo Barbara rajnieh fuq il-palk tal-finali tal-Malta Eurovision Song Contest. Illum il-ġurnata Tarċisjo nannu minn jaf jekk hux qiegħed jagħmel minn kollox biex xi ħadd min-neputijiet tiegħu jimxi fil-passa tiegħu fil-mużika. Niltaqgħu ma' Tarċisjo minn hawn u ftitieħor. Prime time jibda issa. Prime Best Deal Properties. Is-sena tat-tajba nilqakom għal prime time illum it-tlieta 14 ta' Diċembru, it-tlieta u jinħass isu t-tnejn minħabba l biraħ gawdejna festa pubblika. Nisbera li gawdejtu tmim il-ġimgħa mill-aqwa, long weekend, jien ħanibda l-ġimgħa bl-aqwa mod, għax flimkien miegħi lil-lejla ser jingħaqad il-kantant u mużiċist Tarċisjo Barbara. Is-sena tat-tajba Tarċisjo. Lejla wkoll, bravo. Kif inti? Grazzi tal-li ċċettajt istedina, għarafta d-diska biex il-qajtek. Għandha ħafna memorja li jgħidux. Tarċisjo, għan nirreġistrak malajr. Għallim batti rrakkunta li naqadaw il-memorji ma' diska satisfaction. Ux, isem ukun jom? Tarċisjo Barbara. Tarċisjo Barbara. Data ta' twelit? 16-158. Għalpi ta' da' xar mela? Fejn inti mwilet, Tarċisjo? Z-Zejtun. Mwilet Z-Zejtun. Residenti? Z-Zejtun. Z-Zejtun. Illum il-ġurnata pensjonant, Tarċisjo? Pensionant, n-nis jafuk mil-mużika u mil-kant? Mil-kant, mil-mużika u... Pero minn tix l-unika mużiċist tal-familja, Tarċisjo? Le, jinka li ħija Tony, l-kbir, għal-għafillu, u kelli d-dedi u koll kien iduq mal-banda. Fil-fat, jinn ħija nejnu ġviri, Tony ħarġ l-għandu u... Kontu zarru l-kitarra, l-kitarra. U din li jadna kif smajna ta' Rolling Stones, ġifiri, jina twilet fil-58, ġifiri fil-60s, kon ġibdajt immis il-kitarrajn, kon kon zaħir ħafna, ħafna. U din nitgħallem noti, tit, Pero meta Tony, meta huk Tony rak li inti kapaċi fil-mużika, mill-ewwel ta' fakar rasek, x'kien qallek? Dak kien kon ġi jarana nirreħersjaw hekk, prova fil-fatt għamel xie tiġin, maħna dik il-ħabta tiġin u għek konna morru. U għalli fidejkom, għalli jina ġiviri nikber, u da, fil-fatt u kellu band, ħajja, Drifters, għal-min jiftakarom. Zgur li jtqabbat ħafna nostalġija. Fil-60s. Tarċisjo. Għandi filmat li ħajqabbat naqra nostalġija li l-għak issa. Ħammorru l-ura 30 sena, għarek tarfux dal-filmat. I've lost, love is hard to find. Your tender touch that almost blew my mind. Times I wonder. Tarċisjo, dak il-filmat ħadna lura 30 sena. Mela. Kważi 30 sena. X'is-sena kienet 1995. Dik kienet l-ewwel partecipazzjoni tiegħek. L-ewwel darba dik. Għandek memorja vera ħelwa ta' Mary Spiteri tikkummenta wara l-palk. Fuq, x'kien qed ħareġ? Dik nifaka l-ewwel darba kif qratna, tliet minn fejn inqlajt. Impressjonajta bil-kapaċità. Għattela naf għattela tnieħu ċans bħalħadd tiegħu. Le ġifieri tafa għax hekk noqgħod ngħid ċertu offerti nħoss li qisni qed niftaħar jien ma tantx ħadd nagħmel. Rakkonti, rakkonti Tarċisjo. Dik is-sena, dik is-serata. U nselli għalih ħafna l-Mary, ġifieri ħabiba ħafna kbira kienet tiegħi u mhux dik id-darba biss intqajna. Anke festivals wara. Fil-1995, il-mara tiegħek Catherine kienet l-unika sena, l-unika wirja li ġiet tarak. Għalfej? Għax, tajt li, nħossni eċitata narak. Għattela eċitat jien għandinkum fuq il-park. Pero kien jaqba ta' tensjoni iktar minn. Ejwa, kien jaqba hija ħafna. Kemm għandkom tfal, Tarċisjo? Nejn. Għandkom żewġ tfal. Kersti ġi li kantat xi songs miegħi wkoll, anke rrekordjajna flimkien cover versions ovvja. Ma lajden mux dilettan daqsek ġifiri. Jena t-għajt ma kersti ftit ta' ġranet ilu. U għalt li naqra konti u kol ta' tfulija miegħek, għan naraw għaf l-imkien.
bħala memori meta kon baby niftakarhom ġifieri jsemmu li dejjem iġorni miegħu kull fejn imur, jitfani fil-car seat u jitlaq bija ġifieri fejn jiġi. Però mbagħad meta bdejt nikber bdejt imur miegħu intertajt ħriġt inħobb il-kantu l-mużika bħalu. Allura kull fej ġifieri kull fej kien ikollu xi rehearsals jew forsi xi interviews u hekk ta' kantu hekk ġifieri dejjem niġri miegħu qatt ma tlift Eurovision wieħed, ġifieri dak it-tip u li bqa' nżommhom ġifieri tul ħajti kollha x'memorji sbieħ. Praspura li dejjem semmi d-dedi li kont għamiltlu kont baby tal-lani fuq il-bank tal-kċina u dak it-tip daħal ma' wiċċi u dak it-tip aw ħanini aw kif inti u rajt x'inti tagħmel. U jiena ma nafx dak il-ħin ġast ippuntajt subajja u dritt għall-ġojneh, ġifieri ma nafx tani dak il-ħin però kienet ġrajja li għadu jisemmija sissa ġifieri. Tarċis, żgur li tiftakru dan rakkont. Le. Mhux problem għadek tħoss is-sabba. L-lajta kelli fejn kont noqgħod qabel kelli hekk il-ġnien fuq barra u kelli t-tieqa tal-kċina kbira aktar lajta fuq il-baħ niċċajta magħha hekk niggustad u kif tagħmel. Rajta għamlet hekk iċċassat hekk. Ma daħlet l-subbaja ġajnajja. Isma, tarċis, jom etant fuq il-kamera, skersti, għaltinna li jgħadet zejz girl, veru? Ejja, ejja. Flows on. Illum il-ġurnata nannu tarċis, jom u kollox vera, kemm għandek nepotijiet? Nejn. Żgur li l-nepotijiet tagħmel minn kollox biex timbtilhom l-imħabba l-mużika, le? Ejwa. Minn dak it-tik naqtek li taqbad il-kitarra? Fil-fatt, it-tnejn, hemm ta' Kirsti. Mara. Din isere. Ġifieri, kien iżgħar dak, dak illum għandu 3 years. Tarċis, jew ma tgħaddix ġurnata li ma tagħmilx sija ddoq bil-kitarra. Le, jiena kitarra nħobba ħafna ħobba. Strumenti hemm ħafna li nħobba minn keyboards anke drums. Imma u u kollox jirnexxi li ndoq naqra hekk minn ix drummer ġifieri xi kejt mhum tajjeb xi. Bil-kitarra tarċis jo tinta faddoq hekk classics jew inkella tippratika x'. Nipprattika noqgħod l-iktar. Ma mhux kont xi darba noqgħod insib xi songs u hekk iktar practice make perfect jgħidlek. Xi ħaġa li vera laqatni meta tkellimna jiena u intet li l-kitarra tipprattika kemm tipprattika u titgħallem kemm titgħallem. Dejjem fadallekx titgħallem. Dik mhux jinbis ngħidha. Għax dejjem tinħoloq xi ħaġa oħra. Dejjem hemm seba' noti, imma tlaqqas qatt ma tieqa' fid-dur magħhom. Qatt. Qed tifhem. Palma jgħidu eżempju jgħidlek hemm footballers u t-tnejn li tjab li hemm. Eżempju l-iktar li jkunu msemmin Messi u Ronaldo. Qed tifhem l-iktar għax hemm plejers sajbin. Ovvja. Kitarristi kbar hemm. Bizzibilju. Immem minnum laqas jissemmew. U xorta waħda għandhom il-kapaċità. Ħafna. Ġibu lek dawna wara. Tarċisjo, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaq miegħi l-lejla. Ingrazzjak ukoll. Żgur li għajgi għandna ra nostalġija, nawguralek il-fest it-tajba, nawguralek happy birthday, xaru jumej oħra, ġver. Kemm ħa tara, tarċisjo, 16. 16 ħatam il-kalkolazzjoni. 64. Il-bambinera. Grazzi, il-fest tajba, għandi ftit regalizar biex nuri apprezzament tal-ġejt tal-tamija il-lejla. Naf li il-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva, mensu għalhekk grazzi għal Berokka li kanna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal Fjor di Vita. Għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' varjetajiet differenti ta' cheddar cheese li jekk ħadd tikkombinhom ma' l-ingredjenti favoriti tiegħek tista' tikkrea dik it-toma perfetti jew kellha dak iċ-cheese platter. Perfetti, grazzi ħafna. Nirringrazzjak. Ta' serata. Thank you. Tajba. Lilkom it-telespettaturi nfakkarkom li aħna flimkien ma' Flexis Fortify rridu narawkom titċaqalqu, rridu naraw ritratti tagħkom waqt li qegħdin tagħmlu l-eżerċizzju, rridu narawkom fuq ir-rota, tilabu xi logħba futbol ma' sħabkom jew kellha sempliċement timxu mixja flimkien mal-kelb tagħkom. Ibatuli dak ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u tistgħu tkunu rebbieħa tal-prodotti Flexis Fortify. Pratikament iċ-ċans li tieħdu ħsieb il-kura tal-ġogi. Ta'kom. Illum wasal il-ħin biex inħabru rebbieħa, anzi ħabbarni ħwar nofsinhar
Fil-fatt, il-rebbieħ jismu jien u jien batinna ritratt tiegħu meta kien qiegħed jagħmel. Sfida interessanti ħafna, sfida ta' erba' tiem fej b'mod totali rnexxielu jimxi 160 km fir-renju unit. Grazzi ħafna jien tal-parteċipazzjoni tiegħek prof kollox proset ta' din l-isfida sabiħa li għamilt flimkien ma' sħabek. Ħamorru għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura prime time ħajkompli u għalikom ħabiba tiegħi li ħajkollikom kollegament virtwali ma' ħaser taqsam magħkom il-mod ta' kif qiegħed ippjana tul is-sena kollha x-xiri tar-rigali u permezz ta' dal-pjan jirnexxiela tifranka ħafna u ħafna flus.